L-Għaqda Dinjija għas-Saħħa bi kliem ta' tifħir għal Malta fil-qasam tas-saħħa. Dan stqarru d-Direttur Reġjonali l-ġdid għar-Reġjun Ewropew għall-Għaqda Dinjija tas-Saħħa, Dr. Hans Kluge, fl-ewwel żjara tiegħu f'Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet wara laqgħa mad-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn, Kluge faħar l-impenn ta' dan il-Gvern f'settur importanti għal kull ċittadin. Saħaq li l-impenn tal-Gvern huwa wiesa' u fuq kollox rifless fl-aċċess għal mediċini u s-servizzi tas-saħħa tal-aqwa livell u b'xejn. I am very proud of the Malta being a champion on universal health coverage. This is the big flagship of the World Health Organization, which has been approved 2 weeks ago at the level of the United Nations General Assembly in New York, and we are in need of countries stepping forward on providing universal care, including access to medicines. Ma' One News, Kluge faħħar ukoll il-pajjiżna għal politika nazzjonali li ħaddan fir-rigward tas-saħħa mentali. Dan wara li nieda strateġija ġdida għas-saħħa mentali li se tkun implementata fuq medda ta' xahar snin. This is absolutely the right direction to go. It means to move care closer to the people, to the people's home, particularly on mental health, by establishing community mental health centers. This is a policy for a long time, but Malta is also implementing it. Id-Direttur Reġjonali għall-Għaqda Dinjija tas-Saħħa tkellem ukoll dwar il-viżjoni progressiva ta' dan il-Gvern hekk kif għażel li mas-saħħa jintegra l-innovazzjoni. Hawnhekk saret referenza għall-investiment kbir li sar fil-laboratorji tal-Isptar Mater Dei fejn permezz tal-intelligenza artifiċjali testijiet tat-tuberkulożi li qabel kienu jieħdu 3 xhur issa l-ammont ta' żmien tniżżel għal siegħa biss. Intant id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn spjega kif l-ewwel żjara ta' Kluge bħala Direttur Reġjonali ma saritx f'Malta b'kombinazzjoni. L-ewwel nisax il-relazzjonijiet tagħna bħala pajjiż mal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa huma b'saħħithom, imma l-aktar għax llum huwa magħruf li s-sistemi tas-saħħa f'Malta huma ta' eżempju għal pajjiżi oħrajn. Il-Ministru għas-Saħħa spjega kif fuq talba tad-Direttur Reġjonali huwa se jkun qed iżur pajjiżi oħra barranin flimkien mad-Direttur sabiex jippromovi l-mudell mediku eċċellenti użat f'Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.